Grazzi qabelkom ħall-nies. Inselmulkom, sinjur Akumal Shooter f'din l-era tal-AI. U jekk għandek xi ħaġa li tixtieqna ninvestigaw, ibatulna hawnhekk. Qafasaw jekk m'intix robot. U vera, l-AI anka fis-settur pubbliku ħajjidħol, sinjuri. Iwa, hekk qal il-prim. Ma ndilkomx, ma kull darba nisemmu l-prim, irdu nagħmlu kien żgħir anke intkom tad-dar ħa nagħmlu flimkien prim. Għasek. Insomma, għalax ma nix noqt nerġa' nsemmi għax inkella kull darba serek. Abbaxxatka wkoll. Prim. Ma tista' fottejtni hekk, skużaw. Insomma, da daħħal il-Microsoft Copilot jgħidulu. Ġifieri issa il-ħaddiema tas-servizz pubbliku se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn das-servizz inkredibbli kważi. Issa naf li hemm ħafna anzjani jsegwuna mhux qed jifhmuhom. Laqqas xejn. Aħna bħala xhuter nkunu qed infhmukom dil-biċċa xogħol tal-Copilot li semma l-prim. Kif taħdem? Warraħi da! X'qata tajtni? Jintaf minn jien? Mi? Il-Copilot! L-AI! Right. Kont nimmaġinak differenti nafxilala. Ija, anka jera, meta qalu laħħa taħdem ma' Sander Fazi, kont qed nimmaġina xi ħaġa differenti u battul il-ħila. Ma importa, isma'. Taf xek sebtek jena, sebtek ħatkun Sander, la taxkat la Ħammur, kif ukoll bżonni għajjatli, all right? Jara, għaw il-pilloli out of stock. Sa kif ħankun naf jekk dal-pilloli mhux out of stock jon kella le. Nistaqsi l-AI. AI! Tajjat li xejaj, jo Copile, jo Fazi. Copile? Ħjertu ħelpa. Isma, ġara. għax forsi tista' tgħinni kif ħankun naf daw il-pilloli out of stock? Qed nistaqsik biex tgħinni, fim? Ma nafx ta. Ma ngħidu ma nafx. Le, ħabata, mara. Namlulu hekk ara, nibatulu 5 formuli sent biex jaqta' qalbu u ma jerġax jitlobna l-pinnoli sorvejnija. Aħna mhux suppost ngħinu n-nies. Aħna suppost ngħinu n-nies, ta'. Daħlet oħra hija. Mela, skadiet li l-liċenzja. Le, dinafa, kemm ngħidu jidħol online. Ħalli fejdi. X'jagħmel? Għax skadiet l-liċenzja. Wow, il-besserjetà. Xi problema għandna Malta? Ta' traffic. Mela għajdlu, not possible il-liċenzja ma tiġġeddiġ naqqasna wieħed minn fuq it-traffic u laqqas ġina 25,000. Tijom, forsi tijom. U nisperaw il-Copilot jew lejja jkun tikkan askiesa minn dalja dak Emma. Għana dwar xaħġa oħra, xorta nemmen li il-xogħol li jagħmlu n-nies fis-servizz pubbliku huwa imprezzabbli tajjeb, ġifieri nispera li dal-AI vera jgħinu. U nbidlu suġġett, it-tim ta' Pirza Buġa iċċelebra r-rebħa tal-trofew. U għalhekk tħaqna intuhom l-opra tal-ġimgħa. U batnija. Għadin fil-ground ta' Birza Buġa u l-lum għandim jaj membri tal-komitat għalfejn għadin għanna 3 cups u d-dimna ta' xinuma. Il-tazzi li jemmemmek huma il-rep tal-kampjonat tal-Youths, għanna rep ta' Championship tal-NL 1 u għanna rep ta' Super Cup tal-Amateur League. Wow, kemm intom bravi! Inti ma tillabxux? Le, jien ma nilabx. Ix le? Għax jien s-sandi żmien. Oh, ma tidirx. Isma, tiċin kantaw fl-imkien, tafu tkantaw intom. Inti taf tkantaj, jammi mela. Mela, għanna tajnijilkom di l-opera minħabba daw it-3 cups tal-irbaħtu vera bravi u saħan kamtaw fl-imkien, ok? Trassu. Xopra għamiltu fil-kampjonat, blu nur li ksibtu, fajtu l-kulħat. Mux se tinsew dan l-istaġun, kien ħakkom tirbu u bir-raġun. Biex man tawalx, seni għafaw, bit-tazza fidna. Nitċelebra,
Odi ta'kom, u da segretarju hi. Thank you. Thank you, bye. U dak kien kollox għallum jena Sander. U jena Daniel narrawkom għada!